Sajjida żgħażagħ se jingħataw l-opportunità li jitħarġu, jitalmu u jaqsmu ħsibijiethom ma' sajjieda ta' esperjenza fuq bastimenti tas-sajd irreġistrati mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Dan bħala parti minn skema ġdida bl-isem ta' Ninvestu fis-sajjieda żgħażagħ. L-għan ta' din l-iskema li hija waħda mill-miżuri fil-Manifest Elettorali Malta Flimkien huwa biex tħajjar aktar żgħażagħ jidħlu f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Din l-iskema se tkun amministrata mill-istess Dipartiment tas-Sajd taħt is-supervizjoni u l-kriterji stabiliti mill-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MKAST. Il-qafas tat-taħriġ prattiku se jkun akkreditat taħt il-kriterji akademiċi li jwasslu għal kwalifiċi fil-qasam tal-agribusiness. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġejja Sajd, saħqet kif din l-iskema se tkun ta' benefiċċju kemm għas-sejjeda attwali kif ukoll għal dawk li qegħdin jaħdmu biex ikollhom professjoni f'dan is-settur. Spjegat li b'dan il-qafas ta' taħriġ u ta' tagħlim se tingħata spinta kbira lil ġenerazzjonijiet futuri tas-sajd. Dr. Buġejja Sajd qalet li b'din il-miżura u oħrajn li se jitħabbru fi żmien li ġej qed jinbena l-pedamenti u jagħmel spazju għal aktar żgħażagħ fis-settur tas-sajd. Il-etajiet tas-sajjieda qiegħda tkompli tiżdied mhux Malta biss din hija problema mal-Ewropa kollha li għal kull sajjieda inqas minn 40 sena għandek tlieta li għandhom iktar minn 60 sena għal daqstant miżura bħal din fejn ħankun qegħdin ninvestu fis-sajjieda żgħażagħ ħa naraw li 10 snin, 20, 30 sena oħra is-settur tas-sajd jibqa' jirriġenera ruħu. Is-Segretarju Parlamentari temmet tgħid li din l-iskema se tgħin lis-settur tas-sajd ikompli jitrasforma, jadatta u jirriġenera ruħu għas snin li ġejjin.